Ja jenen hossa ġo qalbi din il-ħaġa. Għaliex, għax jena, jena bħala anti money laundering officer, MLRO, jgħidu money laundering reporting officer u compliance officer, niġi approvata mill-MFSA u notifikata lill-FIU. L-FATF tatna l-grey listing għax għandna preżentament gvern li mhux kapaċi jwaqqaf il-korruzzjoni, mhux kapaċi jwaqqaf il-kriminalità li organizzata, anzi mhux talli mhux kapaċi jwaqqaf talli mill-affarijiet li qed joħorġu naġevolawu. U din hija l-problema li l-FATF weħlitilna l-grey listing għax il-ħuta minn rasa qed tinten. Din hija l-ikbar problema li għandna, li għandna gvern li fajnejn l-awtoritajiet barranin, fajnejn l-FATF, fajnejn l-Unjoni Ewropea, fajnejn l-awtoritajiet kollha li jeżistu li huma għas-salvagward tal-ekonomiji dinji, huwa gvern li jħalli l-korruzzjoni, jħalli l-ħasil ta' flus għaddej jisu xejn u xejn, huwa gvern li mhuwiex kapaċi jieqaf il-kriminalità. U din hija inkwetanti. Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.